Renald Attard ta' 36 sena minħallu anżam arrestat wara li matul il-jum tal-erba allegatament inqabad b'kilo 300 gramma ta' kokaina fil-karozza tiegħu. L-Ispettur Alfredo Manġon spjega li wara tfittxija li saret fid-dar tar-raġel instabu wkoll madwar 200 gramma ta' kannabis u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-Ispettur spjega li l-Pulizija ħadmet fuq informazzjoni li waslet għandha b'mod anonimu li ma' informazzjoni waslet għas-sejba ta' droga. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll għall-ifriżar tal-assi tal-imputat u din it-talba sabet l-oġġezzjoni tad-difiża. Madankollu l-qorti xorta waħda laqgħet din it-talba. L-Ispettur spjega li din it-talba saret wara li n-numru ta' assi li għandu l-imputat setgħu ġew kawża tal-attività brabta mal-allegat traffikar ta' droga. L-aħwa Renju Jean-Claude Fava minn Bormla wiġbu mhux ħatja li nsabu mill-Pulizija b'ammont ta' droga lesta biex tiġi traffikata. L-Ispettur Markant Nimerċija spjega li matul il-ġurnata tal-ħamis il-Pulizija żegwixxiet mandat ta' arrest u tfittxija fuq l-imputat Reni Fava. L-Ispettur kompla jispjega li minn sorveljanza li saret diversi persuni deru jifrekwentaw ir-residenza tal-imputati fit-triq il-Mitħna f'Bormla. L-Ispettur spjega li Jean-Claude Fava der diħel u ħireġ jagħti pakketti żgħar lin-nies quddiem ir-residenza. L-eżekuzzjoni tal-arrest l-aħwa deru jarmu xi flus u droga minn tieqa fl-istess residenza għal ġobitħa. Fid-dar il-Pulizija mit-taqsima ta' kontra droga sabu wkoll diversi pakketti kbar ta' eroina u kokaina li nsabu lesti biex jiġu pakkjati fi qratas fuq miżin diġitali. Il-qorti ma laqgħetx it-talba l-ħelsi mill-arrest u l-aħwa baqgħu jinżammu arrestanti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Joseph Buttigieg ta' 46 sena mill-Marsa nata sentenza ta' 4 snin priġunerija wara li ammetta li sera xi ġojjelli u affarijiet elettroniċi minn diversi ħwienet fl-ajruport. Ir-raġel ġie arrestat mill-Pulizija wara li inqabad filmati tas-sigurtà jisraq madwar 6,000 euro f'ġojjelli minn vetrina ta' ħanut. U ammetta wkoll li kien reċediv u kiser il-kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża bis-sentenza tal-qorti tiżdied bi 11-il xahar ieħor. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispetturi Carl Roberts u Xavier Baldacchino.